issospendi illegal notices u ibda konsultazzjoni. Kien dan il-messaġġ dirett li ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata miċ-chairperson u l-viċi chairperson tal-Kunsill tas-Settur tal-Volontarjat fejn ħareġ biċ-ċar li l-liġi saret mingħajr ebda konsultazzjoni mas-settur ta' meta qed ikompli tħassib serju dwar il-liġi l-ġdida li ħareġ il-Gvern ta' Robert Abela, liġi illi xjeħtet pis qawwi fuq l-għaqdiet volontarji. Fis-sigħat li ġejjin il-Kunsill se jkun qed jippreżenta lill-Gvern b'dokument ta' aktar minn 30 punt li fih juri x'għandu jinbidel jew jitneħħa mill-liġi ġdida dan biex wara issir konsultazzjoni sħiħa mal-għaqdiet volontarji qabel ma tidħol fis-seħħ il-liġi. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet iċ-chairperson Noel Camilleri saħaq li dawn il-liġijiet se jkunu ta' xkiel għall-operat tal-għaqdiet volontarji, regolamenti li flok jgħinu se jkunu mażra ma'hom l-għaqdiet. Fl-aħħar jiem kienu ħafna dawk li esprimew disappunt tagħhom għal din il-liġi fosthom NGOs u gażini. Tul l-intervent tiegħu il-Viċi Chairperson Robert Farrugia fakkar kif dan is-settur ħaddem mal 5,000 persuna dan fil-waqt li saħaq li l-Kunsill mhuwiex kontra skrutinju fuq l-għaqdiet u aktar trasparenza, iżda saħaq li dawn il-liġijiet il-ġodda se joħonqu l-prosperità tal-għaqdiet.